Yeah, Buzu, hey, Akudama, Ominous, Qatta. Strib kull mandi madwari shortcut saves qed jimxu xifti. Nipreferi noqgħod fuq il-PC milli jkolli ka spending fuqi. Title paste bħal cut to copy minix id-dar meta mhijiex busy. Double OT fuq il-pussy toġobni sħuna ma ddejjaqni biċi. Ma niflaħx aktar paroli batta tilab noli li not minn huwa agonzi. Fih id-doppju l-musja fi meddu bħal loppju dejjem skont l-operazzjoni. Kċina fjamma u taġen qatt ma jissajru froġi. Meta ngħid li nħobba l-unika darba li jistgħu jaqbduni fuq frodi. Id-wifer misbuħajn impitter fija bl-iskossi bħal Van Gogh. Il-nana biex naħxu ma telaq il-buzz. Issa m'għandix moħħ. Għanda baby face inti għal-gazaza tħobb meta inti għax is-soff. U taf meta għandha talaq ħalqa għax taf li jien il-boss. Lift l-istil għalt li nider ominous. Collab ma tfajl anonymous siju mazza synonymous. Nixtieq kella website VR u nixtieq li kelli Oculus. Baġix taljani hot meta inti jom iż-zopp jajtu meno forte. Fuq il-mejda bħal Pacino rt il-paċċu fino alla morte. Għandi foreign minn Firenze fuq il-telefon ta' wrong number. Imma fuq iż-żobta jgħid il-miljor amore. U mazza għadet ta' melikla għax ridet il-pajt fil-ċina. Patata msajra ħażina xejta darra mal-friġ isa kalamita. Għanda Kim K body nħossni jej meta nifqal għan-nodi. Fuq il-kejk u l-party nitqarras meta tajja tħobni. Baby darba darbtejn għajli għalfejn m'intix twarrabli. Kif nista' nxomm il-flus hekk iżomm moxxok ma' wiċċi. Daqt inħallsi la tetu tikteb face mask ftit il-fuq mill-paċċu. Bil-face mask il-dur infittex l-għanna raħin taqbu. Wala 20 sena ħares mux fuq taħ xeba. Roxtel għal-qorti għalli kien ħaqqu għal-uħal 20 sena. Miġnun ma l-onestà ta' kalibru li titti rispetta. Tulet ħanta bħal inspekta. Fuck fu, dak defekta. Xu jitennu leċċa jek id-direzzjoni baby jesant id-direkta. Libt l-istil għalt li nider ominous. Collab ma tfajl anonymous siju mazza synonymous. Nixtieq kella website VR u nixtieq li kelli Oculus.